L-Assoċjazzjoni tal-Arti u l-Industrija tad-Divertiment fi stqarrija esprimiet diżappunt għall-eluf li jingħataw lill-komiku David Williams sabiex preżenta il-Film Awards. Dan meta producers lokali li daħlu x-xogħol tagħhom għal dan l-avveniment ingħataw inċentiv żgħir ta' €250 biss, waqt li serata waħda ġiet tiswa minimu ta' 5 miljuni, b'nefqa deskritta eżorbitanti propju fuq il-preżentatur. L-MEIA insistit li festivals bħal dawn m'għandhomx ikunu bis-serati ta' divertiment u xalar iżda okkażjonijiet sabiex l-artisti lokali u dawk kollha involuti f'din l-industrija ikunu jistgħu jibnu rabtiet aktar b'saħħithom. Fl-istqarrija l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lil dan is-settur appellat sabiex festivals futuri ikunu aktar inklusivi. Apparti minn hekk l-MEIA fakkret li l-pajjiż għadu mingħajr film policy nazzjonali, xi ħaġa li ilhom jitkellmu dwarha. Dwar din il-kwistjoni l-MEIA għadha qed tistenna rispons min-naħa tal-Kummissarju Johan Grech. Fil-fatt, fl-istess stqarrija l-Assoċjazzjoni tappella għal diskussjoni kostruttiva magħhom u ma' stakeholders oħrajn f'din l-industrija tant importanti. Finalment sar appell sabiex il-Mediterran Film Festival ma jibqax biss okkażjoni ta' marketing, iżda jkun tassew pjattaforma li jissawwar b'mod ġenwin dan is-settur li għandu potenzjal enormi.